L-avukat David Grishti reġa' ħareġ ifaħħar lil kontestant tal-kariga ta' kap ġdid tal-Partit Adrian Delija bħala l-ideali biex ifejjaq lil Partit Nazzjonalista li qablu ma' pazjent marid b'denjoli waqt li l-ħin kollu anqal id-dubji fil-kontestant ieħor Alex Borg. Grishti jagħmel parti mill-fera estremista nazzjonalista li 5 snin ilu kienet ukoll responsabbli biex l-istess Delija tqaċċat mill-pożizzjoni biex floku jilħaq Bernard Gregg. Issa bittir li jikkonvinċi li t-tesserati nazzjonalisti jażlu lil Delija, Grishti ddiskrivih bħala l-persuna idonea u l-għażla naturali għall-ogħla pożizzjoni biex isolvi il-problemi interni kbar li jeżistu. Fl-analiżi tiegħu Grishti qabel is-sitwazzjoni nazzjonalista ma' dik medika waqt li jindika skontu il-kompetenzi jew in-nuqqas tagħhom li għandhom iż-żewġ kontestanti għalfejn meħtieġ. Waqt li l-Borg Grishti refera għalih bħala tabib tal-familja li tiġi bżonnu meta jkollok daqsxejn tarih dwar Delija qal li dan hu l-espert u l-professjonist li jaf eżatt il-kura meħtieġa. Jekk il-pazjent, ġifieri l-Partit Nazzjonalista huwa marid, iktar ħajjiftaħ it-twieq u bibien biex jimrat iktar. Jekk inti tqis il-pakkett kollu, Adrian Delija għandu l-kwalitajiet huwa idonju biex ikun il-kap tal-Partit Nazzjonalista f'dan il-perjodu li ġej. L-avukat fl-establishment tenna li Borg mhux ideali bħala kap ġdid minħabba nuqqas ta' esperjenza politika tiegħu u għadu qed jitgħallem il-proċess mill-bidu bil-konsegwenza li jerġa' jħalli lil Partit Nazzjonalista staġnat fl-oppożizzjoni. Kompla li min-naħa l-oħra is-sens komun jesiġi li f'din l-elezzjoni li diġà rat l-ewwel tesserati jitfu l-vot tagħhom l-4 wara l-ofsinhar jintgħażel xi ħadd matur li hu lest u diġà serva fl-irwol.